Bil-miġġa tal-Papa Franġisku fostna għandna l-opportunità li ngħixu l-valuri li tassew jagħmluna Maltin. Hekk sar il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech f'messaġġ illi għadda għal din l-okkażjoni storika. Il-valur tas-solidarjetà, il-valur li aħna aħwa, il-koll aħwa Maltin. U għalhekk dawn il-jumejn għandhom jawgraw tajjeb biex mhux biss nerġgħu niskopru u nerġgħu nsaħħu dawn il-valuri, imma anki meta jitlaq il-Papa inkomplu naraw li bħala poplu nibqgħu ngħixu nozzu dawn il-valuri speċjali. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li kull wieħed u waħda minna fil-ħidma tiegħu għandu jkompli jwassal il qudiem dan il-messaġġ ta' mħabba. Jew f'dawn il-jumejn ngħixu flimkien dawn il-momenti sbieħ, ejjew naraw li nibqgħu nħarsu l-qudiem biex dan il-pajjiż ikun dejjem aħjar, biex il-poplu Malti u Għawċi kollu jaraf jifhem li għandna bżonn il-xulxin biex il-koll inkunu dejjem l-aħjar verżjoni tagħna nfusna. Bernard Grech saħaq li għal pajjiżna dan huwa mument sabiħ hekk kif għal ħafna nies il-Papa Franġisku huwa l-missier spiritwali tagħhom. Mument fejn il-poplu Malti u Għawċi jingħaqad il-kol flimkien u jħares lejn il-valuri li jsaħħu lis-soċjetà Maltija.